Il-medja internazzjonali tat prominenza kbira l-rebħa storika tal-Partit Laburista f'Malta wara l-kisba tar-raba' mandat konsekuttiv. Riżultat li diversi analisti qed iqisu bħala wieħed mill-aktar sinifikanti fil-politika moderna. Aġenziji tal-aħbarijiet ewlenin bħal Reuters, France 24, Radio France Internazzjonal u Al Jazeera irrappurtaw li l-Partit Laburista taħt it-tmexxija tal-Prim Ministru Robert Abela irnexxielu jżomm maġġoranza komda. Ingħad li dan kien sinjal tal-fiduċja qawwija li l-Partit Laburista baqa' jgawdi fost il-poplu mhux l-inqas grazzi għall-istabbiltà li ħoloq fi żmien tal-ar sfidi internazzjonali u pressjoni inflazzjonarji fost oħrajn. Ir-rapporti jisħu li l-votanti Maltin taw priorità lil politika laburista favur l-istabbiltà u l-appoġġ bl-aqwa miżuri soċjali li ġew implementati fl-aħħar snin mill-gvern ta' Robert Abela. Reuters iddiskrivit ir-riżultat bħala rebħa rekord li tikkonsolida l-pożizzjoni tal-Partit Laburista bħala l-forza politika dominanti fil-pajjiż, fl-istess ħin li Malta komplit tirreġistra fost l-aqwa tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea kollha, fattur li wkoll kellu influwenza kbira fl-għażla tal-elettorat. L-istazzjon Franċiż France 24 enfasizza kif ir-riżultat jixed il-fiduċja kontinwa fil-politika ekonomika tal-gvern. Radio France Internazzjonali rrapporta li dan ir-riżultat f'turnout ukoll qawwi se jsaħħaħ il-politika tal-kontinwità f'perjodu fejn ruxmata ta' pajjiżi Ewropej qed jesperjenzaw tifrik fil-politika tagħhom u tkabbir fis-sosten ta' partiti oħrajn, inkluż dawk estremisti. Din il-medja internazzjonali saħansitra qalet li l-każ Malti jitqies bħala eċċezzjoni fil-kuntest Ewropew attwali. Il-pubblikazzjoni internazzjonali speċjalizzata fl-ekonomija Global Banking and Finance Review enfasizzat l-importanza tar-riżultat fost l-investituri barranin, partikolarment fis-settur finanzjarju, dak tal-gaming u anke tat-teknoloġija. Jingħad li l-istabbiltà politika hi fattur kruċjali biex Malta tkompli tattira investimenti kbar barranin. B'mod ġenerali, il-medja internazzjonali qed tinterpreta r-raba' rebħa laburista bħala mandat ċar mill-poplu biex tissokta l-ħidma favur iżjed titjib fil-kwalità tal-ħajja tal-familji Maltin u Għawċin.